Without the support of the United States, Ukraine cannot fight for 1 month in a row. B'dan il-kliem, il-ġurnalist Taljan Andrea Nicastro iddeskriva s-sitwazzjoni preżenti fl-Ukrajna fid-dawl tal-aħħar żviluppi mindu ġie elett Donald Trump bħala President Amerikan. Nicastro ilu ġurnalist mal-Corriere della Sera mill-1988 u ta' spiss jagħmel kollegamenti ma' stazzjonijiet televiżivi Taljani minn żoni ta' konflittu gwerra. Fost il-postijiet fejn kien mibgħut bħala ġurnalist fi gwerra hemm Bosnia, Kosovo, Serbja, Iraq, Iran, Libanu, Ukrajna u Sirja. Fl-2022 kien wieħed mill-ewwel ġurnalisti li għex mill-qrib dak li kienet iseħħ f'Mariupol fl-Ukrajna fl-attakki Russi. F'Diċembru tas-sena l-oħra, Nicastro wasal is-Sirja fl-ewwel ftit sigħat ta' rivoluzzjoni u mal-waqgħa ta' Bashar al-Assad. It was the first time in decades that they could speak freely without being afraid of being arrested, of being jailed, of disappearing in the Assad torture system. Il-ġurnalist Andrea Nicastro żar ukoll il-ħabs ta' Sednaja magħrufa t-torturi li saru taħt ir-reġim ta' Assad. People knew that their relatives were not there, but since they were afraid even to approach the prison before the end of the regime, they wanted to see where their own dears had been kept and probably had been killed for years. Staqsejna lil Andrea Nicastro kif jara li se tkun it-tmexxija u l-futur tas-Sirja. Israel is able to kill any Syrian leader at its will. And Ahmed al-Shara, the former al-Jolani ISIS fighter, knows that. And the regional power Israeli are not willing, not allowing a fundamentalist government to take place. Għalli kwalunkwe gvern demokratiku jew Iżlamiku jrid jindirizza l-bżonnijiet tal-poplu Sirjan li hu poplu fqir ħafna. Għalli s-Sirja għandha bżonn għajnuna internazzjonali u din trid tiġi mill-qawwi d-dinjija li se jitolbu xi ħaġa lura. Andrea Nicastro kien mistieden tal-Ministeru tal-Affarijiet Barranin u Ewropej f'konferenza li saret fl-aħħar ġranet bit-tnedija tar-rivista Parisio.